Germanizijt jajt, et is jajhulna Panama fl-Europa. Et jajt, this is not right, u jinnaqbel mijaw. Jien għazilt u ħanazel illi mammux negattiv. Nitkellem dwar il-futur, nitkellem ukoll dwar dak li għamilna għal-pajis. Et iġib teddida kbira għall-ekonomija tagħna, għall-impigi tagħna, għall-impig tiegħek. In-nies jafuh il-Simon Busutti, għalilna qabel l-elezzjoni illi jekk jitla' l-Labor ħajkun hemm bżonn bailout. Konna profetiċi, konna nafu il-pjan ekonomiku fejn kien sejjer. Kemm ieħu pjaċir jien mhux biss bl-istatistiċi u bir-rapport internazzjonali, imma bħalbieraħ inkun l-MCAST. Jiġu jkellmuni l-istudenti tal-MCAST jgħiduli qed insibu x-xogħol. Kemm ieħu pjaċir nirċievi ittra mingħand omm lejlet illi jkun hemm il-Mother's Day tgħidli għall-ewwel darba qed inħaddan tarbija li dejjem xtaqt miegħi għax daħħaltu l-IVF. Is-sitwazzjoni li qegħdin fiha hija tassew gravi u hija llum teddida. Jgħid x'jgħid il-Prim Ministru 1, 2, 3, 4. Jien ġejt hawnhekk ngħidilkom isem ta' kumpanija ġdida tal-gaming li ġejja Malta, l-Skybet. Kap tal-Oppożizzjoni joqgħod fuq SMS's illi għall ibirek issa ġie hawnhekk biex jipprova jallarma lin-nies. Jiena għandi SMS li għamilta kbira biex tidher. It's no joke, Prim Ministru. It is no joke. Mhux tal-li ma kien nibżgħu bailout tal-li għamilna surplus għall-ewwel darba f'ġenerazzjoni. Is-surplus? Iva, jingmuri li ktibt il-programm elettorali tal-2013 tal-Partit Nazzjonalista. Dik id-differenza u jikteb jien inwettaq. U dik l-għasa li għandkom u d-dienkom. Min temnu illi jista' jkun l-aħjar li jmexxi l-pajis u l-aħjar li jkun responsabli għal-familji tagħkom, għal-postijiet tax-xogħol tagħkom, għal-futur ta' awliedkom.